għax naf insofri u naf nġielet. Imma lest biex namlu da. Anzi, laqjed fuq di, aħna ma semmejniex. Ma semmejniex il-Perikadami. Mux għaxu l-Prim Ministru, għaxu l-lum f'pajjiżna mux xej ma jkwanta xej da. Ma jkwanta xej f'pajjiżna. Xej, bħal ma jkwanta xej il-parlamentana. Issa s-saħħa edha fl-Europa, issa s-saħħa marret emmek, dawk ikwandawna u hekk aħna mhux se ningħaqdu biex it-trattat li sar. Trattat infami! Mhux nagħmlu bħal marret il-Partit Laburista naċċettaw għax issa qiegħed. Jew kitbadi wkoll. Jew kitbadi wkoll. Mhux nagħmlu bħal dak. Imma ngħidulhom mhux lesti aħna biex niġu nitkellmu magħkom hekk qabel ma tgħidulniex illi intkom lesti biex dak it-trattat jerġa' jinbidel. Dak li qegħdin ngħidu u qegħdin nisfukaw għax mhux sewwa nitqu bin-nies għatta parsi qed jagħmlu dawn biex issa kemm aħna u kemm huma naħdmu flimkien meta qed jagħmlu kontra apposta ħalli jġibuna lilna li se nkissru il-partit. Il-partit qed jitkisser waħdu. Il-partit ilu nitkisser. Meta waqa' fidej erba' minn din, idej huma impjegati jikmandaw huma.